tasbu bis-swit il-qronfol. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-ħajja, kull bidu fuq it-tmiem tiegħu, u llum wasalna l-aħħar programm ta' etimoloġija. Kienu 5 staġuni impenjattivi ħafna li fihom missejna mal-etimoloġija ta' aktar minn 400 kelma jew espressjoni bil-Malti. Għall-aħħar programm se nagħlqu bl-espressjoni dmuħ jew biki tal-kukkudrilli u bl-etimoloġija tal-frażi l-erejjex ta' Santa Marija. Ġieli smajtu bl-espressjoni dmuħ tal-kukkudrilli? Tafu xi tfisser? U mintant għaliex id-dmuħ huma tal-kukkudrilli u mhux ta' annimal ieħor? Kemm jekk niltaqgħu ma' xi ħadd li nkunu ilna snin ma naraw? Kemm jekk inqattaw xi basla? Jew forsi ngħaddu minn xi esperjenza li tħallilna toma morra? Hemm ċans li xi dema jew tnejn iċċarċar minn għajnejna għal ma ħaddejna. Hawn ukoll min għajnu tqattar kważi għal xejn b'xejn, sforz is-sensittività tiegħu. U f'dal każ ixerret id-dmuħ mhux għax ikun tqanqal minn emozzjonijiet ferriħa jew ta' dieqa. Għal min jgħaddi minn xi żmien jiebes mimli wġieħ u dbatija, għadek tisma' lil min jgħid li qed jibki dmuħ tad-demm. Infatti, il-frażi dmuħ tad-demm ta' Ġesu Kristu tirreferi għall-episodju tal-passjoni fil-ġnien tal-Ġetsemani, meta l-għaraq ta' Ġesu sar donnu qtar tad-demm nieżel li jissimbolizza il-pis ta' dnubiet u d-dieqa kbira li ġarrab għall-umanità. Qawl pjuttost sessist marbut ma' dmuħ huwa id-dmuħ tal-mara bħal bnazzi fix-xitwa. Missirijietna rridu jfissru li m'għandniex nemmnu mara li tibki għax jaf ikun biki falz, mhux ġenwin. Irridu nżommu f'moħħna però li dari s-soċjetà kienet waħda patriarkali u li dak iż-żmien kien jeżisti wkoll ix-xogħol tan-newwieħa biex jibku fil-funerali ħalli jżidu mal-atmosfera tqila waqt il-funeral. Ċertament, dan il-fatt ma jgħinx għax il-koll nafu li n-newwieħa kienu jkunu mqabdin biex jibku ħalli jaqalaw xi ħaġa żejda f'butom. U laqgħet insemmu l-biki. Wieħed jista' jibki mill-qalb wara xi daħqa tajba. Jew jista' jibki mix-xejn jekk għall-inqas raġuni tarah jagħmel plejtu u jxerret id-dmuħ. Wieħed jista' jibki wkoll lil xi ħadd li jkun għadu kif ħallina. Wara kollox, hekk sejra d-dinja, daqqa nibku u daqqa nitqu. Jista' jkollok sitwazzjoni jew dera tal-biki. Din l-espressjoni nużawha meta titħassar persuna jew xi xena kera. Ngħidu aħna ta' tifrik wara li tkun splodit bomba. Tlaqna nisimgħu lil Wayne Farrugia u naraw x'għandu x'jgħidilna dwar id-dmuħ jew il-biki tal-kukkudrilli. Id-dmuħ tal-kukkudrilli jew il-biki tal-kukkudrilli din il-frażi toħodna lura saħansitra sa żmien l-Eġizzjani, ir-Rumani u l-Griegi dwar il-mit tal-kukkudrill b'mod partikolari fiż-żona ta' xmara Nil, xmara fl-Eġittu, li kienu jibżgħu minnu kemm bħala predatur li kien jattakka l-priża tiegħu kif ukoll bħala mill-pagani bħala alla, magħruf bħala sobek, alla forma ta' kukkudrill. Twemmin li baqa' jiġi popolarizzat fil-letteratura. F'dan il-mit, din il-mitoloġija kienu jemmnu li l-kukkudrill bħala predatur wara li attakka u eventwalment jiekol il-priża tiegħu jibda jibki biex donnu juri ċerta rimors jew soba għal dak li jkun għadu kif wettaq. Kienu jemmnu wkoll li l-kukkudrill jibki biex jattira il-priża tiegħu, anke bnedmin, sabiex jersqu leħ, naturalment għax juru simpatija miegħu, jitħassruh u malli jorbu leħ dan jikolhom, jattakkhom u jikolhom. Mill-lat xjentifiku jew bioloġiku, dan il-mit mhuwiex ippruvat minkejja li fin-natural tagħhom il-kukkudrilli vera jibku. Madankollu il-kukkudrilli ma jibkux biex juru rimors soba tal-li jkunu qatlu u kielu lill-priża tagħhom, imma ixerdu dmuħ biex jillubrikalhom l-għajnejn meta jagħmlu ħin twil il-barra mill-ilma. Ir-riċerkaturi wkoll li dan iseħħ jista' jkun anke peress li jiftħu jalqu ħalqhom jomodu, eċċetera, il-moviment tal-ħalq iġiel l-arja li tidħol fis-sinuses tal
kukkudrill u b'riżultat ta' dan jorġi dmuħ. Jista' jagħti il-każ ukoll li jinġemalu wkoll melħ żejjed għaliex ikunu jgħixu anke forsi fil-ma. Mielaħ naturalment id-dmuħ iservi biex inaddaf dak il-melħ żejjed mill-ġisem u joħroġ bħala dmuħ. Mill-lat mediku ħadu din il-bioloġija tal-kukkudrill biex tispjega xi effett bħal crocodile tear syndrome li hija kundizzjoni rari li minħabba fija l-bniedem jesperjenza id-dmuħ. Nieżel waqt li ikun qed jiekol jew jixrob, probabbli ħafna waqt li jkun għadu qed jistejqer mill-Bell's palsy li hija djufija jew paraliżi tal-muskoli fuq naħa waħda tal-wiċċ, letteralment nofs il-wiċċ, nofs il-muskoli tal-wiċċ jordu. Mill-lat letterarju din il-frażi tal-biki tal-kukkudrill li ntużat ħafna. Ġifieri ħadu din il-mitoloġija, applikaw fil-letteratura u saret essenzjalment metafora. Llum il-ġurnata għand kemm nużawha li qajra l-intebħu li hija metafora, ma fil-letteratura oriġinarjament ittieħdet bħala metafora biex tissinifika l-ingann u l-ipokrezija tal-bniedem. Saħansitra anke fid-drammi ta' Shakespeare bħal ta' Otello, pereżempju. Metaforikament hija bbażata fuq il-mit Eġizzjan u klassiku din il-metafora li qed tissimbolizza kif qed l-ipokrezija tal-bniedem. L-iktar referenza antika tmur lura sewwa sew fi żmien Griegi, filosofi Griegi li kienu jużaw din il-frażi biex jiġġustifikaw l-imġieba ta' dawk l-individwi li jkunu qatlu lil xi ħadd naturalment quddiem in-nies ta' parsi juru rimors u soba għal dak li jkunu għamlu. Ġifieri jaħbu taħt oxra fittizja u superfiċjali biex jingannaw lil dawk in-nies ta' madwarhom biex jaħbu s-sentiment veriter tagħhom għalajn in-nies. Fi ftit kliem dan il-biki li jkun qed jibki il-bniedem ma jkunx vera minn qalbu imma lajn in-nies jagħmilha biex jingannhom. Fil-Malti etimoloġikament x'aktarx li l-frażi dmuħ jew biki tal-kukkudrill li kienet influwenzata mill-Latin lacrimae crocodili li ta' bilħaq tirreferi għal l-ipokrezija jew indiema falsa. Biex nagħtu eżempju ta' kif nużaw din il-frażi fil-Malti, pereżempju ngħidu inutli xxerret il-biki jew id-dmuħ tal-kukkudrill li jekk ma jiddispjaċek x'għalemilek, jew ngħidu il-biki li qed jibki dak ir-raġel huwa kollu biki tal-kukkudrilli. Għaliex naturalment din qed tissinifika illi l-bniedem qed juri komportamenti ta' angan u ipokrezija bħala metafora ma lillum tant kemm indrat illi ngħiduha fil-ħajja ta' kuljum litteralment u biex tissinifika l-ingann u l-ipokrezija tal-bniedem. U issa li nafu minn fejn ġejjin l-espressjonijiet biki jew dmuħ tal-kukkudrilli, fl-aħħar parti tal-programm tal-lum se nitkellmu dwar xi ħaġa oħra li tista' tikkawża l-ilma. John Paul Grima se jkellimna dwar il-famużi erejjex ta' Santa Marija li sena wara sena, għal ħabta ta' nofsa u wissu, Malta u Għawdex jafu jispiċċaw vittma tagħhom. L-ilma tax-xita huwa riżorsa naturali essenzjali ħafna. Jipprovdi ilma għal ħajja, jgħin fil-produzzjoni tal-ikel, iżomm l-ambjent b'saħħtu u jġeddet ir-riservi tal-ilma. Fis-sajf qalil ta' Malta, meta x-xita hija fula f'qamar, dik l-arixa bix-xita jaf tiswa mitqludeb għall-bdiewa u r-raħħala lokali. Fil-Malti insibu bosta espressjonijiet marbutin mal-ilma. Meta ngħidu li jkun għamel l-ilma, infissru li tkun niżlet ħafna xita. Waqt li jekk xi ħadd ikun sar ilma, sinjal li jkun ħariġlu ħafna għaraq, sforz il-kedda li jkun ħa. Min-naħa l-oħra, jekk iż-żejt jitla' f'wiċċ l-ilma, sinjal li fl-aħħar il-verità tkun ħarġet. Għal xi ħadd li jkun għadu żgħir u bla esperjenza, ngħidu li jkun għadu ilma. Waqt li jekk żewġ persuni jkunu fl-istess sitwazzjoni, ngħidu li l-kol jinsabu fl-istess ilma. Tlaqna nisimgħu l-aħħar rokna għal din l-iskeda ta' etimoloġija. Grazzi mill-ġdid tal-li segwejtuna biħġarkom f'dawn il-5 staġuni tal-programm. Kien vjaġġ sabiħ u edukattiv li fih odosna fil-font biex niskopru dejjem aktar l-etimoloġija tal-kliem. Fil-Malti insibu mill-inqas 3 qaddisin li jidħlu fl-idjoma sajfija Maltija u li għandhom x'jaqsmu mat-temp. Waħda minn dawn l-espressjonijiet hija id-dmuħ ta' San Lawrenz. Idjoma li tirreferi għal dak ix-xewer ta' metjoriti
li kull sena jidhru fis-sema lejlet San Lawrenz, jiġifieri fid-9 ta' Awwissu. Idjoma oħra hija Nar San Bert, Aqta l-Ħarrub u Wiżra t-Tewm. Il-festa ta' San Bert, jew Bartilmew, taħbad fl-24 ta' Awwissu u dakinhar jingħad li dan il-qaddies jiftaħ biċwievet bwieb is-sema. Għalhekk tibda nieżla x-xita u l-bidwi ikun jista' jiżra l-ħxejjex tiegħu. Iżda llum se niffukaw fuq idjoma oħra li għandha x'taqsam mal-qaddisin u t-temp, l-Erejjex ta' Santa Marija, li tirreferi għal dak li sħab ħafif li jitfaċċa għal nofs Awwissu u li jitaffi ftit il-qilla tas-sajf u s-sirġa tax-xemx billi jixħed ftit dell. Il-binja tal-kelma Erejjex jew Arajjex tista' tkun il-plural ta' Arix u Arixa. Żewġ kelmiet li jiġu minn xulxin, imnislin mill-Arbi fis-sens ta' xedd, ħadd u xekk. Arix bħala ħadd huwa saqaf li jagħti kemm ix-xemx, kmajra tal-qasab fil-kampanja, dura, dwejra, tinda jew kamp. Interessanti li d-dizzjonarju ta' Okolina jiddokumenta l-kelmiet Ariexem u Eriexem u jħalli nota li dak iż-żmien il-Malti ma kienx jgħid Erejjex imma kien jgħid Eriexem. Min-naħa l-oħra, in-nom Arixa fis-sens ta' tin flitting cloud hija sħaba ħafifa li ttaffi l-qilla tax-xemx, dell ta' sħaba jew kannizzata. Arajjex tista' tkun ukoll id-diminuttiv tal-istess Arix jew Arixa. Il-kategorija grammatikali tad-diminuttiv fil-lingwi juri ċokon. Għalhekk, Arajjex tista' tirreferi għal gorboċ, bl-Ingliż small hut, jew roqadellija kkawżata minn sħaba, li fl-Ingliż tiġi shadow of a cloud. Jintasbu bis-swit il-rom